Mal-5 titrabi twildu fl-aħħar jum tas-sena bl-aħħar tarbija tas-sena 2013 ikun tifel. L-4 filgħodu fl-ewwel jum tas-sena il-Ministru tas-Saħħa Godfrey Farrugia żar l-Isptar Mater Dei fejn fost iswali li żar kien hemm is-sala tal-maternità. Il-Ministru tkellem mal-qwiebel u l-infermiera li kienu xogħol f'dan il-jum filwaqt li jirringrazzjahom tal-ħidma u d-dedikazzjoni tagħhom. Il-Ministru kellu l-opportunità li jitkellem ukoll mal-ommijiet u l-missiriet li saru ġenituri f'dawn il-jiem ta' festi. One News tkellem ma' mara li saret omma l-ewwel darba bit-tifel tagħha li hemm twilet nhar il-Ħadd fl-4 ta' filgħodu. Kenna rigal sabiħ ħafna tal-New Year, ferħanin ħafna, bdejna l-familja bil-baby l-ewwel wieħed u xi ħaġa sabiħa ħafna. Dan kollu għalkemm fis-sala tal-maternità kien hemm ġenituri jifirħu bil-wil tagħhom, mhux l-istess jista' jingħata l-emerġenza li fiha kien hemm pazjenti li bdew is-sena 2014 fuq nota kemm xejn ħażina. Fiż-żjara li għamel fl-emerġenza l-Ministru Godfrey Farrugia tkellem mal-infermiera tal-emerġenza u ringrazzjahom għall-ħidma tagħhom li bl-isforz u dedikazzjoni li jagħmlu ma' dawk il-pazjenti u d-deċiżjonijiet li jkollhom jieħdu sabiex isalvaw il-ħajjiet ta' dak li jkun.